Fid-dadija ta' negattività li jinsab għaddej minna l-Partit Nazzjonalista lanqas ir-riklam informattivi dwar kif se taħdem iż-żieda fil-pensjonijiet maċċetta. Il-pensjonijiet kienu ilhom snin ma jiżdiedu għajra l-loti tal-ħajja u fl-aħħar baġit ħabbret żieda għall-ewwel darba. Mal-mument li n-nies kellhom jibdew jaċċettaw din iż-żieda, il-Gvern ħaseb li jagħmel kampanja informattiva. Iżda war li ra reklam, il-Partit Nazzjonalista għażel li ma jxandarhomx. Il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Farrugia fisser kif din hija politika negattiva fl-ogħla livell. Huwa disservizz għal min ikun qiegħed jaqra il-medja tal-Partit Nazzjonalista li ma jkunx informat bl-affarijiet li jkunu għaddejjin ġol pajjiż li fl-aħħar mill-aħħar jinteressaw l-istess għarrejja persuni li jisimgħu ir-radju jew kellha persuni li jaraw it-televiżjoni. Fuq kollox x'inota l-Ministru din hija riforma li se tibdel għall-aħjar ħajjet ħafna anzjani, irrispettivament jekk humiex laburisti jew nazzjonalisti. Illi mhux qed jaċċettaw il-mod pożittiv kif miexi l-Gvern u s-suċċessi ta' dan il-Gvern illi nixxielu jagħmel f'dal-aħħar 3 snin bis-saħħa ta' ekonomija b'saħħitha li tagħti l-opportunità għal żvilupp iktar u investiment mill-lat soċjali għal ġid tal-poplu Maltewżi. Iż-żieda li f'ċerti każi tlaħħaq anke €9 fil-ġimgħa ingħatat lil madwar 18,000 anzjan.